Analizi tal benefiċjarji tal-iskema tal-first time buyers di mill l-autorita ta' djar tindika li jem aktar zazah li gawdu mill lajnuna biex jisiru sidin ta' djarum u et jixru propietajiet me ta' Fil-fat mill l tal-autorita jie rizulta li min dawk li din s-sena bdew gawdu mill l-iskema tal-1000 euro fil-sena għala xar snin konsekutivi 52% tal persuni u ma singil b-55% li u marġil. F-kumment ma wan -jusil tal tad ta djar Zerafa, tenna li l istrateġija li il-li din taġiċi skonti demografija ta' pajizna u t-tibdiliet li ġib maħħa. Fi ċentru tal għana nżommu f-mohna dajem l-istabilta' tal-familji, tal-komunitajiet ta'na. Permessa din il-rapport u dan u għal-motu l-strategija ta' kif edin ed naħdmu pal-autorita' ta' djar, se nkunu edin naraw bazikament xijat jġri fil-demografija anka ta' pajizna, it- tibdiliet u xerit sejirin, ta' dawn kif sejrin b-mot iktar real-time u permess imbat ta' dawn l-istess rapporti, nkunu nistaw nintervjenu biex ntejbu u nkomplu nibnu fuq l-iskemi li diġa għanna biex verament nkunu għedin d differenza. Kif ukoll, eh, nofru ktar stabilta permesta differenti. Fil-maġoranza assoluta jew 95% dawk li applikaw għal benefiċju tal-gvern għandhom bejn 25 u 34 sena, waqt li residenzi nxtraw f-66 lokalità. l-aktar f-San Pawl il baħar iż-żurri Birkirkara, il-Mosta u għazzabbar f-Malta, u xara in nadur u ta' sannat awdex Ma 48% tal-benefiċjarji għazzu li jibqaw jiexu istess lokalità lokalita fejn trabbew mal-ġenituri tagħhom. waqt li l-appartamenti kienu l-aktar proprjetajiet popolari ma' single, iż jiet il-prezzi kienu jivarjaw bejn 150.000 euro u 250.000 euro. Minn l oħra dawk li xtraw residenza bħala koppja għażlu proprjetajiet li jivarjaw aktar fil-prezz. Min dawn 34% investew fil-Residenza li tiswa bejn il-250 u 300.000 euro. 14% xtraw proprjetà bejn 300 u 350.000 euro. Waqt li 15% għażlu li jixtru proprjetà aktar minn 400.000 euro.